Il-kap tal-Partit Nazzjonalista m'għandux triq oħra għal li jitlob inkjesta maġisterjali biex jissir magħruf l-verità brabta mal-allegazzjonijiet li saru dwaru fl-aħħar xhur. Anki għaliex fid-dawl li mal-ewwel ċans li kellu jritira libelli kontra l-blogger Daphne Caruana Galizia, issa hemm inqas ċans li toħroġ il-verità. Għal dan il-Partit Laburista f'konferenza tal-aħbarijiet l-għada li fil-Parlament il-Prim Ministru Joseph Muscat għamel din l-isfida lil-kap tal-Oppożizzjoni. Id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn tkellem dwar żewġ żbalji li fil-fema tiegħu għamel Adrian Delija. L-ewwel żball huwa wieħed strateġiku, b'Delija mhux jara fis-sinifikat sal-mument meta verament hawn bżonn li pajjiżna jkollu front maqut. It-tieni żball kien dak li fi kliem Fearn prova jipponta subajh lejn ħadd ieħor meta hemm 10 jippuntaw lejh. Wara li issa Joseph Muscat, mhux issa ma ilu Joseph Muscat, illi kien u stess talab il-maġistrat li investiga l-allegazzjonijiet ta' Caruana Galizia, issa l-poplu kollu qiegħed jistenna l-allegazzjonijiet ta' Caruana Galizia Delija joħodhom hu stess qudiem il-maġistrat biex jiġu investigati. Jekk ma jagħmilx dan ħadd iġġudikah mhux biss il-poplu llum imma ħadd iġġudikah l-istorja. Minnatja u id-deputat laburista Roberta Bela innota id-distinzjoni u d-differenza li spikkat fid-diskorsi taż-żewġ mexxejja. Filwaqt li Adrian Delija kien partiġjan, Joseph Muscat tkellem dwar valuri li għandha tħaddan is-soċjetà Maltija. Qabel deskriva d-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni bħala wieħed politikament fals, mentri dak tal-Prim Ministru kien ta' bniedem imweġġa u dispjaċut li tkellem b'mod fatwali u ġenwin bil-priorità tiegħu tkun li jissolva r-rejat u ssir ġustizzja mal-familjari tal-vittma u mas-soċjetà. Adrian Delija għażel dan il-mument biex flok jaqqat jifret u uża dan il-moment ukoll biex jipprova jaqqat il-firda li għandu fih dan il-partit tiegħu billi jirkeb fuq dan l-inċident traġiku. Mill-banda l-oħra, Prim Ministru rajna li poġġa il-pajjiż qabel il-politika fid-diskors tiegħu. Dik hija distinzjoni fundamentali li ħarġet bejn iż-żewġ mexxejja fid-diskorsi rispettivi tagħhom.